L-istazzjon li ta' kuljum ixandar il-propaganda tal-Gvern Laburista, propaganda li qed inħallsu għaliha aħna stess, jidher li għandu problemi finanzjarji serji. L-aħħar accounts tal-PBS juru li l-Istazzjon Nazzjonali ta' pajjiżna jinsab fi problemi kbar fejn jidħol l-istat finanzjarju. Fil-fatt, jidher li l-kumpanija għandha iktar djun u obbligazzjonijiet milli assi. Iżda minkejja dan kollu, is-sit The Shift saħaq li kumpaniji privati marbuta mill-qrib mal-Partit Laburista u l-Istazzjon One qed jibqgħu jassorbu miljuni ta' euro mit-taxxi tal-poplu fi produzzjoni televiżivi u programmi ta' ġrajiet kurrenti. Is-sitwazzjoni finanzjarja li f'termini ta' kontabilità tfisser li x-xandir pubbliku huwa fallut u jkollu jingħalaq jekk mhux għat-taxxa li ħallas il-poplu Malti Wawċi kompli tiggrava taħt il-Ministru Carmelo Abela. L-accounts tax-xandir nazzjonali juru li il-PBS li jopera 2 stazzjonijiet tat televiżjoni u 3 stazzjonijiet tar radju spiċċa bi 3.8 miljun euro aktar f'obbligazzjonijiet milli assi, jiġifieri għandhom jagħtu aktar minn 3 miljun euro. Is-sit elettroniku The Shift jispjega li hekk kif il-PBS qed ikompli jaffaċċja akkużi ta' nuqqas ta' imparzjalità, partikolarment fil-programmi tal-aħbarijiet u ġrajiet kurrenti, l-istazzjonijiet nazzjonali ġew mibdula fi pjattaforma mhux uffiċjali tal-Partit Laburista bi programmi ewlenin kollha bi produzzjoni jew preżentazzjoni minn nies tal-Labor jew apoloġisti Laburisti jew minn nies li kienu jipproduċu programmi fuq il-One. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ li tefa' dawl fuq dan l-iżbilanċ sfaċċat li issa qed ikun innotat anke mill-midja indipendenti.